Il-Ministru tat-Transport Ian Borg ma weġibx jekk jinsabx kommess li s-sistema tal-metro tkun estiża anki għal Għawdex. Ministru, kemm int kommess li s-sistema tal-metro tkun estiża għal Gżira Uċija? Naħseb illi diġà tajna diversi spjegi dwar dan. L-istudji għaddejjin, l-istudji jinsabu f'livell avvanzat. Ovvjament l-istudji huma wkoll relatati ma' numri. Meta staqsejnieh jekk se jsir forma ta' referendum mal-Awċin dwar il-mina bejn Malta u Għawdex huwa ma kommettix ruħu lanqas. Ħajsir referendum però għall-Awċin? Naħseb illi diġà kkummentajtlek għandna mandat sabiex dan il-proġett nagħmluh. Mistoqsi dwar it-talba ripetuta u spissa tal-Awċin rigward il-fast ferry, Ian Borg farfar ir-responsabilta fuq il-Ministeru u l-Ministru ta' Għawdex Ġustin Karwana. Fast ferry service huwa servizz illi da taħdem fuq il-Ministru għal Għawdex, kif taf kien hemm appelli minn min eventwalment il-Go Channel ma għażilx bħalma jkun hemm f'kull sejħa pubblika, f'kull kompetizzjoni, jidher li dak il-proċess għadu għaddej, però jkun għaqli illi dwar dan tinformaw ftit aktar uħkom mill-Ministeru ta' Għawdex ukoll. Fid-dawl f'dan kollu l-Ministru Ian Borg naqas milli jtina spjegazzjoni fuq il-konsultazzjoni li tissir mal-Awċin dwar dawn il-materji li l-aktar joqtu lilhom direttament.